Hekk kif nhar it-Tnejn li ġej jerġa' jiftaħ il-Parlament wara waqfa għas-sajf, tirritorna lura wkoll ir-rutina parlamentari. Diversi kumitati permanenti u seduti fil-plenarja jerġgħu jitlaqgħu. Mistoqsi dwar liġijiet partikolari ta' interess kbir għal poplu li se jiġu diskussi, il-Viċi-Kap tal-Partit Nazzjonalista tal-Affarijiet Parlamentari, Agius, ma tkellem dwar kif hemm numru ta' liġijiet li qegħdin fuq l-aġenda parlamentari mill-liġi tal-volontarjat għal oħrajn relatati mal-aspett finanzjarju. Magħhom se jkun hemm liġijiet u private members bills imresqa min-naħa tal-oppożizzjoni iżda mhux biss. Aħna ovvjament nagħtu importanza enormi lill mistoqsijiet parlamentari fejn id-deputati tagħna jistaqsu biex nżommu l-gvern taħt skrutinju l-ħin kollu u wkoll għandna l-aġġornamenti li dan il-ġranet li ġejjin se ntuhom ukoll importanza li xirqilhom għax huma aspetti fejn fihom wieħed jitratta bħala membru parlamentari is-suġġetti kollha kemm l-għoli tal-ħajja, kemm l-aspett tat-traffiku, l-ambjent u numru suġġetti oħra li d-deputati tagħna jitkellmu fuqhom fil-Parlament. Fost diversi kumitati oħra, it-tnejn fil-11 ta' filgħodu jirritorna wkoll il-Kumitat tax-Xogħol tal-Kamra biex jagħtwa pjan informali bejn iż-żewġ naħat tal-Kamra f'aġenda soda parlamentari li tkun pubblika. Dan il-kumitat jara wkoll li ċerti kumitati bħal kumitat għall-Affarijiet Barranin u Ewropej jitlaqgħu b'mod regolari. Ma' part il-House Business Committee mbagħad għandna numru ta' kumitati oħrajn importanti. Għandna l-Kumitat tal-Petizzjonijiet li għandna numru ta' petizzjonijiet qudiemu li rridu narawhom u nagħmlu deċiżjonijiet importanti dwarhom. Għandna wkoll il-Public Accounts Committee fejn għandna numru ta' talbiet biex ikun hemm investigazzjonijiet serji ħafna li dwarhom irridu wkoll nibqgħu niffukaw bħala Parlament. Magħhom hemm il-Kumitat ta' Skrutinju li evalwa u jistaqsi mistoqsijiet dwar ħatrit tal-ambaxxaturi u n-nies f'karigi għolin. Staqsejna lil Agius dwar xi mozzjonijiet partikolari li se jitresqu. Għandna mozzjonijiet importanti fosthom il-ħatra tal-Avukat George Chisler bħala Kummissarju għall-Standards fil-ħajja pubblika. Dinja ħatra li kienet imresqa lill-Gvern min-naħa tagħna bħala oppożizzjoni mill-kap tal-partit Dr. Adrian Delija li numru ta' xuriru ressa dan l-isem biex jiġi approvat min-naħa tal-Gvern. Jidher li l-Gvern issa laqa din id-deċiżjoni u għal daqstant fil-ġranet li ġejjin fil-Parlament ikonna din fuq l-aġenda tagħna. Dan il-vot li jrid jiġi approvat minn żewġ terz tal-Kamra għandu jitressaq fil-ġimgħat li ġejjin. Agius fuq l-importanza li l-vot jgħaddi bl-approvazzjoni ta' kulħadd biex naraw li l-Ministri, is-Segretari Parlamentari u l-Membri Parlamentari jaġixxu b'mod etiku fil-ħajja pubblika. L-Oppożizzjoni se tkun qed tara wkoll li jibda l-proċess tant importanti ta' tibdil kostituzzjonali u se tkun impenjata tara li dan it-tibdil neċessarju jibda malajr kemm jista' jkun. Dan fl-ambitu tal-ħsieb tal-Oppożizzjoni li dak li hemm tajjeb intejbuh u dak li hu ħażin ngħidu li hu ħażin u l-Oppożizzjoni toħroġ proposti biex isir titjib.